Għattilet sena konsekuttiva toroq fil-qalba tar-Rabat se jerġgħu jiddawnu fil-waqt li jinfetħu beraħ il-bibien tal-knejjes u l-mużewijiet li jemonija bihom din il-lokalità storika u pittoreska. L-attività Rabat Sacrum se tkun mifruxa madwar iċ-ċentru tar-Rabat u se titella bejn is-6:30 ta' filgħaxija tas-Sibt sa nofs il-lejl waqt li l-ħadd issir bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. L-attività mistennija tibda permezz ta' konvoj militari fil-waqt li l-attenzjoni ddur fuq diversi postijiet ta' interess fosthom Dar Sawra illi se tinfetaħ bħala National Empowerment Hub taħt it-tmexxija tal-Malta National Trust Foundation kif spjegat iċ-chairperson tagħha il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka. Il-Malta Trust Foundation se tkun qed tingħaqad proprju mal-Kunsill Lokali tar-Rabat biex niftħu Dar Sawra. Dar Sawra li sa ftit sena ilu kienet dar tal-anzjani u llum jekk Alla jrid bdejna niżviluppaw dak li se jkun il-National Empowerment Hub għal-tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Nistiednu lill-familji jiġu ħalli jaraw il-potenzjal kbir ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Is-Sindku Sandro Kraus innota kif din l-attività hija intiża biex tesebixxi dak li r-Rabat u magħruf tant għalih. Ovvjament ir-Rabat huwa magħruf għal numru ta' knejjes, kunventi u mużewijiet li għandna. U allura tajjeb li qed nistiednu lin-nies biex jattendu ħalli jkunu jistgħu jaraw l-opri li qatt ma jaraw. Allura nistieden il kulħadd biex jattendi. Dan kollu se jkun qed jittenna permezz ta' skema l-attivitajiet kulturali li ħarġet id-diviżjoni għall-Gvern Lokali kif ukoll bl-għajnuna finanzjarja tal-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat permezz tal-Aġenzija Support u l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u għaqdiet rabtin. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li dan hu parti mill-impenn tal-Gvern li jibqa' jkun ta' sostenn għal qasam volontarju ta' pajjiżna f'kull aspett li jaħdmu fih xejn anqas dak kulturali fejn kull min jagħmel parti mill-komunità jkun minnaħa tagħha segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli enfasizzat kif tal-attivitajiet ikomplu jsaħħu l-identità tal-lokalitajiet għax bihom jingħata ċans li l-ħiliet u l-ħidma taċ-ċittadini tkun esebita tgawdija tal-pubbliku.